A ti gloria, safia volia, lireta reit. Ejja wħud il-eżjies f'dawn il-mumenti ta' din l-aħħar ġurnata tas-sena inroddu ħajr il-Ġesu li hawn preżenti qudiemna. Nitolbuh isaħħaħ fina l-fidi fil-preżenza verament, realment u sostanzjalment fuqna. Ngħidulu minn qalbna grazzi mulej għal dak kollu li sawwabt fuqna matul din is-sena. U ngħidulu wkoll aħfrilna ta' kemm ma tajniex każ tas-sejħat minn tiegħek. Kompli weżinna mulej, kompli għanina bil-grazzi tiegħek, kompli qaddisna bil-virtujiet tiegħek. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Talba għal komunità. Mulej Ġesu, imla l-qlub tagħna bil-paċi qaddisa li tisboq kull fehma. Bierek il-ħajja tagħna flimkien biex ngħixu f'imħabba minkejja d-differenzi tagħna. Kabbarna u ġeddidna biex inħarsu lejn xulxin b'għajnejn ġenwina u nitkellmu bil-sien ħelu. Saħħaħ l-għaqda ta' bejnietna. Ħallija tkun għalina għajn ta' grazzja, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' din il-Knisja Katedrali. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lil Missieru li benu l-Ispirtu Santu. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fil-paċi. Tantum ergo sacramentum veneremur cenui et antiquum
Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis tua memoriam reliquisti, tribeque sumus, ite nos corporis et sanguinis tuis sagra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnias in saecula saeculorum. Nejdu fl-imkien ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tloħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħu popli kollha, għax kbira jitjubitu mana, u kelmet il-mulej jiddum għal dejjem. Gloria lil-Missieru lil-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien il-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, jimbirka inti fost in-nisa, jimbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, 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 jitlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
adeste fideles, leti triumphantes, venite, venite in Bethlehem. Natum videte regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Engregere relicto, humiles ad cunas vocati pastores approperant, et nos avanti gratu festinemus, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U tieżies inġbarna l-lejla mhux biss biex nirringrazzjaw l-Alla għal din is-sena oħra li qiegħda tgħaddi bid-diffikultajiet kollha tagħha, mhux biss biex niċċelebraw jum il-paċi, għada huwa jum il-paċi kif iddedikat mill-Papa Pawlu VI, imma wkoll biex niċċelebraw is-solennità ta' Marija Omm Alla. U biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif ixraq dawn iċ-ċirkustanzi kollha flimkien jew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil Mulej fl-aħħar tas-sena ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, mulej ħnina, mulej, mulej, mulej ħnina flimkien. Mulej ħnina, mulej ħnina, mulej, mulej, mulej
Glorja lill-Alla fil-oli ta' smewit. Gloria l'Alla, floli ta' sema. Gloria l'Alla, floli ta' smewit. Flimkien. Gloria l'Alla, floli ta' sema. Gloria l'Alla, floli ta' smewit. U paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inrodulek ħajra l-glorja kbira tijek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missir li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missir. Gloria l'Alla, floli ta' sema. Gloria l'Alla, floli ta' smewit. Intli tneħidnu bita dinja ħenna lina. Intli tneħidnu bita dinja il-qattal b'tana. Intli qiegħed fuq il-lemin tal-missir ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missir Alla. Gloria l'Alla, floli ta' sema. Gloria l'Alla, floli ta' smewit. Gloria l'Alla, floli ta' sema. Gloria l'Alla, floli ta' smewit. F'din il-quddisa nitolbu għal Vincenzo, Marija u Carmela Pavija, Antonia Cini u Monsignor Girgor Grek. Nitolbu. U Alla, intrit li l-imqazza Marija issirhom mibnek u tibqa' verġni. U hekk offrejt lil bnedmin kollha il-ġid ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamel li jinħossu il-qawwa tat-talb tagħha għalina. Aħna li biha lqajna lil min tagħna l-ħajja. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tan-Numri. Il-mulej kellem lil Mosew qallu, kellem lil Aaron u lil uliedhom u jgħidilhom: Meta tbirku lil ulied Iżrael, hekk għandkom tgħidulhom. Ibirkek il-mulej u jħarsek, jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Ħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik is-sliem. Hekk huma jsejħu ismi fuq ulied Iżrael u jiena nberikhom. Il-kelma tal-mulej. Għas-sal minn wieġbu iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna, iddawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha s-salvazzjoni tiegħek. Eħen. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi l-popli bis-sewwa
u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Eħen. Ifaħruk il-popli jo Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Eħen. Għari mill-litta San Pawla Apostol Galatin. Huti. Meta waslet il-milja ta' żmien għall-abbat lill-ibnu imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi biex jifdil daw kollha li kienu taħt il-liġi biex ikonna l-adozzjoni ta' ulied. U għax intom ulied għall-abbat l-ispirtu ta' ibnu b'qalbna jgħajjat Abba Missieri. U jekk m'intix iżjed il-sir, iżda iben, u jekk iben werrit ukoll bil-grazza ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Alla fl-modi kellem il-missirietna ħafna drabi u b'ħafna manjeri permezz tal-profeti. Issa f'dal-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' ibnu. Għarim l-Evanġelju skont San Luqa, glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan, bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija u kull min semagħhom baqa' mistaġeb dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet toss f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura jisebħu jifaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-8 jum biex lit-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni, semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek. Fil-ktieb tat-Talmud li huwa spjegazzjoni minn rabbini Lut, rabbini famużi matul is-snin mod speċjali fl-ewwel sekli tal-Antik Testament, Rabbi Rashi fil-ktieb tal-Berakot jgħid din il-frażi.
Dawk minna jiet jitkellem għall-lowti ma mhux biss għal kull wieħed u kull waħda minna. Dawk minna illi għandhom xi ħaġa. Dawk minna li qegħdin igawdu minn xi ħaġa u li mhumiex kapaċi xi darba jew oħra iduru lejn Alla u jirringrazzjawh tagħha qegħdin jgħixu f'aljenazzjoni sħiħa. Qegħdin jgħixu f'illużjoni. Qed jgħixu bħalli kieku kienu huma l-proprjetarji u jinsew li dak kollu li aħna u dak kollu li għandna irċivejnieh mingħand l-aktar għoli. Kemm tot għalina din il-frażi. Dak kollu li aħna rċivejna, li aħna ngawdu. U jekk xi darba jew oħra aħna ma durniex lejn Alla biex ngħidulu grazzi ta' dak li għandna, ta' dak li qegħdin ingawdu. Qegħdin ngħixu f'illużjoni. Qegħdin ngħixu fin-nuqqas ta' verità. Għax nimmaġinaw li dak li rċivejna aħna proprjetarji tiegħu. Forsi din il-frażi tinstema' stonata ħafna l-iktar f'dan iż-żmien ta' pandemija. Għas sempliċi raġuni li kważi lil Alla qegħdin ngħidulu ma kemm se ndumu sejrin bija, kemm se ndumu sejrin hekk. Kważi il-ħajja, is-saħħa li hija don, purament don tiegħu, kważi illum iktar minn qatt qabel qegħdin insibuha bitqila biex naċċettaw li s-saħħa tagħna, li l-ħajja tagħna hija rigal u mhix proprjetà, mhix dritt imma hija rigal. Qegħdin fl-aħħar jum tas-sena. Il-Vanġelu li smajna llum jirrakkontalna mhux biss illi l-mulej Alla tagħna mal-barkiet tiegħu jagħtina l-barka tas-saħħa, l-barka tal-ħajja, imma fuq kollox jagħtina l-ogħla barka, il-barka ta' Ibnu l-Ażiż, l-għotja tal-istess Ibnu l-Ażiż. Ejjew il-lejla nagħmlu bħar-rajja. Kif smajna din il-kelma tal-Anġlu, il-kelma tal-aħbarijiet tajba, ejjew flimkien ngħidu, ejja ħammorru sa Betlem, flimkien. Hija esperjenza li ma nistgħux nagħmluha waħedna. Il-laqgħa tagħna mal-persuna ta' Ġesu ma nistgħux nagħmluha waħedna. Ir-rajja jmorru flimkien. U mhux biss flimkien, imma bil-ħeffa. Bil-ħeffa fil-Vanġelu, din l-espressjoni bil-ħeffa insibuha diversi drabi ltqajna magħha fir-rabaħat tal-Avvent meta Marija bil-ħeffa malajr titlaq lejn l-għoljiet tal-Ġudija. Insibuha diversi drabi oħra fil-Vanġelu ta' Salluqa bil-ħeffa. Bil-ħeffa Zakkew jinżel minn fuq is-siġra biex jiltaqa' ma' Ġesu, biex jilqa' lil Ġesu f'daru. Bil-ħeffa għaliex? Għax ċertu affarijiet jew tagħmilhom bil-ħeffa jew ma tagħmilhomx. X'jiġifieri bil-ħeffa? Xewqa kbira bl-ansjetà. Xewqa kbira li nilħqu xi ħaġa sabiħa, nagħmlu xi ħaġa tajba, nagħmlu xi ħaġa li tassew tottalina. Għaliex bil-ħeffa dawn ir-rajja? Bir-raġun. Għax f'dak id-dawl, f'dik id-dera li raw mis-sema, ir-rajja kienu qegħdin jistennew saħta, mhux ħellies. Huma li kienu meqjusin bħala l-iskart tas-soċjetà ta' żmienhom, mhux biss ċivili ma wkoll reliġjuża. U allura meta l-Anġlu iħabbrilhom aħbar ta' ferħ kbir, meta interessanti għax madwarhom tiddi l-glorja jgħidilna Salluqa. Mhux mal-ar ta' Betlem tiddi l-glorja le, imma jdiet il-glorja d-dawl madwar ir-rajja li lilhom ġiet imħabbra din l-aħbar. Meta dawn ir-rajja mimlijin bil-qawwa bid-dawl ta' dak li hu il-ħellies ta' Alla li mhux iktar għalihom dak li jwerwirhom, dak li jaqridhom, dak li jagħmel kundanna ġudizzju minnhom, imma dak li jeħlishom. Jitilqu bil-ħeffa biex jiltaqgħu ma' din it-tarbija murija lilhom mill-Anġli, it-tarbija infisqija u minduda f'maxtura. U jmorru r-rajja. U aħna mmorru magħhom u x'nilmħu? Nilmħu tarbija. Tarbija ċkejkna rrappreżentata qudiemna fi statwa. Imma x'tista' tilmaħ straordinarju f'tarbija? X'tista' tilmaħ mhux tas-soltu f'tarbija? X'setgħu jilmħu ir-rajja differenti minn trabi oħra. U żgur, fid-djufija
fid-djufija estrema tal-bniedem hemm preżenti is-sublimità tad-divinità ta' Alla. Fid-djufija estrema tal-bniedem il-fraġilità, id-debolezza, l-inkapaċità ta' inizjattiva ta' tarbija hemmhekk propju hemmhekk. Hemm is-sublimità, il-meravilja tal-kobor u l-infinità ta' Alla. Alla preżenti f'tarbija, Alla moti lilna. San Pawl jgħidilna jekk Alla tagħna lill-ibnu, irregalalna lill-ibnu, kif ma jagħtiniex kollox miegħu. U allura l-beraka, allura l-barka, allura r-ringrazzjament lill-Alla. Għaliex Alla propju preżenti fil-fraġilità. Għaliex Alla propju preżenti fid-djufija. Tarbija mi kapaċi tagħmel xejn waħda. Tarbija hi mitluqa kollha kemm hi fidejn l-om jew fidejn mieħu ħsieba. Tarbija tista' tikber biss jekk issib lil min imantnija. Mhux biss min jagħtiha tiekol, imma min imantnija wkoll affettivament. Min jagħtiha preżenza, min ikun ħdejja, min jagħtiha sikurezza, sigurtà. U dan hu l-kobor ta' Alla tagħna, l-infinità ta' Alla tagħna, li tinħeba li tiċkien f'din it-tarbija bżonjuża fil-bżonn. U verament Marija u Ġuseppi ħabbew lil Ġesu, verament. Imma Ġesu tarbija wkoll ħabb lil Marija u lil Ġuseppi. Ġesu tarbija wkoll li ħobb lili u lilek bliema mod. Billi jingħata. M'hemmx imħabba biss ta' inizjattiva. L-imħabba tagħna mhix biss meta aħna nagħtu u nagħmlu għal dak li jkun, imma l-imħabba tagħna tkun forsi iktar profonda, iktar vera, meta aħna ninataw, meta aħna nintelqu għal kollox fidejn xi ħadd u Alla tagħna jintela għal kollox fidejn il-bniedem. Fil-limitu tiegħu, fil-fraġilità tiegħu, fid-djufija tiegħu jintela fidejn għall-bnedmin. U allura din id-djufija, din il-fraġilità ta' Alla toħroġ minna, minn kull wieħed u kull waħda minna. Sentimenti ta' tjubija, sentimenti ta' ħniena, sentimenti ta' mħabba. Imma wkoll mill-miliet il-qudiem lill-Alla m'għadniex insibuh meta nħarsu l-fuq, imma lill-Alla insibuh meta nħarsu l-isfel. Lill-Alla m'għadniex insibuh meta nsejħulu biex jiġi mis-sema. Imma Alla jista' jiġi issa nsejħulu meta jiġi mill-art, meta jiġi iktar baxx l-iktar l-isfel minna. Lill-Alla ma nsibuhx meta inqisuh bħala onnipotenti, potenti li jista' kollox, li ġej bil-qawwa tiegħu biex jiġġudikana u jikkundannana, le. Imma lill-Alla nsibuh meta aħna nistgħu nirrelataw miegħu, meta aħna nistgħu nikkomunikaw miegħu, meta jagħmilha possibbli għalina l-bnedmin li nistgħu inħobbuh. Għaliex? Għax kieku Alla ippreżenta ruħu qudiemna bħala onnipotenti, bħala Alla tal-biża', aħna ma nistgħux inħobbuh. Ma nistgħux inħobbuh, aħna nistgħu biss inkunu obbligati li nirrispettawh u li nibżgħu minnu. Inti ma tistax tħobb lil xi ħadd bil-fors. Inti ma tistax tħobb lil xi ħadd għax tibża minnu. Dik mhix imħabba. Hija biża'. Imma Alla ikun preżenti f'nofsna f'tarbija. B'tali mod li aħna nistgħu nidħlu fid-dialogu miegħu Alla pari. Miegħu fid-dialogu miegħu bħalli kieku kien ieħor bħalna. Biex aħna nistgħu nħobbuh bil-libertà. Biex aħna nistgħu nroddulu għall-imħabba kbira li hu għandu għalina. Dan hu li sabu r-rajja. Meta marru Betlem jaġlu, meta marru Betlem flimkien. U x'jiġri l-anġli l-rajja kienu qalulhom li għandhom isibu lil din it-tarbija, li għandhom isibu lil dan il-ħellies, u r-rajja bejnietom tkellmu. Tkellmu quddiem Marija u Ġuseppi, hekk qalilna l-Vanġelu tal-lum. U kull min semaħħu jgħid l-Evanġelu baqa' mistaġeb dak li qalulhom ir-rajja, għax ir-rajja rrakkuntaw ma' Marija u Ġuseppi dak li qalulhom l-anġli. Marija u Ġuseppi, il-ħarriesa ta' din il-kelma,
il-ħarriesa ta' dan ir-rigal kbir. Marija u Giuseppi, tant huma nies miftuħin għall-kelma ta' Alla, tant huma nies umli, tant huma nies kapaċi ikomplu jitalmu li jisimgħu lir-rajja u jgħidilna l-Vanġelu. U Marija toqgħod taħseb, għadet taħseb bejna u bejn ruħha fuq dak li kien qiegħed jiġri, fuq dak li kienet qiegħda tara. Xi fisser dan? Dan ifisser li Marija u Giuseppi kienu qegħdin kapaċi jitalmu mir-rajja f'dak il-mument. Mir-rajja li kienu nies meqjusejn bħala l-ar parti l-ar fazzjoni tas-soċjetà ludija. L-umiltà tal-bniedem mimli bl-Ispirtu ta' Alla. L-umiltà ta' Marija, Omm Alla, li tibqa' titgħallem, tibqa' tistaġeb. Diversi drabi oħra fil-Vanġelu Marija tibqa' tistaġeb u tibqa' titgħallem. Kemm tmurilna u x'hekk minn moħħna il-konvinzjoni li aħna nafu kollox fuq Alla. Meta naraw lil Marija, l-istess Omm ta' Ġesu, Omm Alla, tibqa' miftuħa, twaqqa lilha nfisha fi kriżi biex tkompli titgħallem. Din tiġri quddiem xmun fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Staġbet b'dak li kien qiegħed, b'dak li kienu qegħdin jgħidu fuqu. Din tiġri meta Ġesu jkollu 12 sena. Ma fehmitux jgħidilna l-Vanġelu ta' Salluqa. U baqgħet taħseb bejna u bejn ruħha. X'verità? Il-kapaċità li nitalmu minn xulxejn, din il-kelma ta' Alla, din il-verità li għalkemm qiegħda f'nofsna u għalkemm aħna ħarriesa tagħha, kemm aħna s-saċerdoti, kif ukoll intom il-lajċi, il-koll kemm aħna ħarriesa tagħha bħal Marija u Giuseppi, imma rridu nitalmu minn xulxejn. Rridu nagħllmu lil xulxejn. Irridu nkomplu nkunu miftuħejn u wara naħsbu xi darba jew oħra li għandna l-monopolju tal-verità f'idejna. Marija u Giuseppi, dawn in-nies mimlijin tassew bl-Ispirtu ta' Alla, il-ħarriesa ewlenejn ta' din il-kelma. U r-rajja jmorru lura jxandru, jfaħru lil Alla, jigglorifikaw lil Alla jgħid il-Vanġelu. Jispiċċa l-Vanġelu kif jibda l-Vanġelu tal-Milied. Il-glorja ta' Alla jiddit fuqhom, il-glorja tal-anġli jiddit fuqhom, u issa huma stess jirradjaw din il-glorja ma dawk in-nies li jiltaqgħu magħhom. Huma stess isiru l-anġli mhux tas-sema imma tal-art, għax għamlu esperjenza ltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu. Iltaqgħu ma' Alla, magħmu l-bniedem. U meta tiltaqa' ma' Alla, magħmu l-bniedem, inti timtela bl-Ispirtu tiegħu. U fejk titnissel mhux il-biża', titnissel l-imħabba. Fejk tqowm il-ġenerożità, tqowm il-fiduċja, l-għotja tiegħek innifsek għall-oħrajn. Ejjew nitolbu lil Mulej fl-aħħar tas-sena u fil-bidu ta' sena oħra biex bħal Marija inkunu dan il-kanal illi nilqgħu ir-rigali ta' Alla. Marija tilqa' l-kelma ta' Alla u tkun kapaċi tagħtiha, tkun kapaċi tgħaddija lilna l-bnedmejn, tisma' l-kelma ta' Alla, tnissel il-kelma ta' Alla f'udnejja, tagħtiha l-laħam f'ġufa u toffrija lid-dinja. Din il-kapaċità ta' Marija li tilqa' d-doni r-rigali ta' Alla u terġa' troddomlu lura kif inhuma. Dan hu iċ-ċelebrazzjoni li qegħdin nagħmlu llum, il-festa fġieħ Marija Omm Alla, il-jum illi fih inroddu ħajr lil Alla, nirringrazzjaw lil Alla għal kull ma jagħtina b'mod speċjali għal miġja tiegħu f'nofsna f'ibnu l-Għażejs. Il-jum tal-paċi, il-jum tas-sliem, il-jum illi fih l-imħabba tirbaħ il-biża', il-jum illi fih l-imħabba il-maħfra tirbaħ il-kundanna. Jew nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed, il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu,
iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull smien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux mamul, natura waħda mal-missier u bieħsar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verxni u sar bniedem, salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, jiet fuq il-lemin tal-missier, għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispirtu Santu mulej li ħati l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jum imweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. Fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Biqlubna ferħana fil-festa ta' Marija Alla dejjem Verġni, nerfgħu leħinna lejn il-missier tagħna tas-sema u nitolbuh u ngħidu flimkien għat-talb ta' Marija ommok u omna ismana. Għat-talb ta' Marija ommok u omna ismana. Għal-Knisja kollha biex fuq l-eżempju ta' Marija tkun doċli fis-smieħ tal-kelma u tmexxi lil bnedmin kollha lejn is-Salvatur ħanin. Nitolbu. Għat-talb ta' Marija ommok u omna ismana. Għal-ġenituri kollha biex jilqgħu id-don tal-ħajja bħala barka mingħand Alla u jkunu għall-uliedhom edukaturi għaqlin u xhieda tal-fidi nitolbu. Għat-talb ta' Marija ommok u omna ismana. Għal dawk li jaħdmu għal paċi fid-dinja biex il-ħidma tagħhom għal maħfra u l-fraternità tħalli l-frott nitolbu. Għat-talb ta' Marija ommok u omna ismana. Għal ħudna l-mejtin biex jidħlu fil-glorja ta' dejjem u jgawdu l-wiċċ tal-fedej tagħhom nitolbu. Għat-talb ta' Marija ommok u omna ismana. Għalina mġbura biex matul l-sena il-ġdida qed nibdew nagħmlu dejjem ir-rieda tal-missier naraw dejjem il-grazzi li jagħtina nitolbu. Għat-talb ta' Marija ommok u omna ismana. Nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin minn momenti ta' diffikultà minħabba mart, minħabba kwarantina, minħabba din il-pandemija, biex il-mulej jidħol għalihom u jagħtihom l-għajnuna tiegħu. Nitolbu. Għat-talb ta' Marija ommok u omna isman. U Alla bidu tmim ta' kollox, ilqa' min idejn Marija omm Alla u omna it-talb tal-poplu tiegħek. Għatina li nikbru fil-grazzja tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu u li nieħdu dejjem aktar is-sura ta' ibnek il-għażiż li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ġbir li se jsir issa f'dil-qudiesa fil-qudies kollu tagħda se jmur bris id-dar tal-Providenza. Għada ssir f'Malta Għawdex maratona ta' ġbir ta' fondi bris din id-dar li tagħmel tant ġid maħudna. Tota pulcra es Maria et macula originalis non est in te. Tu gloria Jerusalem, tu Israel, tu
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, int fit-tjubitek tibda kull ġid u twaslu fil-milja kollha tiegħu. Għamel li aħna niċċelebraw il-festa tal-imqazza u Alla, inħossu l-ferħ tal-grazzja li inti srafina u nitennew bil-frott kollu tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, nissu ħajr li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Infaħruk, inberkuk, inxandru l-kobor tiegħek fil-festa tal-maternità ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Attis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Imbirek min ġej fisem il-mulej. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tixbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'daw l-offerti biex ikunu konsagrati lilek miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u id-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek
u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. B'radd il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija il-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni imqazza Ommalla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, lili qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, il-Kardinal Marju, l-isfijiet Charles u Joe, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba, it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li intritta tinġabar madwarek. Għader mis-Sir Ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għaqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qatt naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kemm xi ħaġa sabiħa u fl-istess ħin ikkomplikata u diffiċli li narfu li kull ma aħna u kull ma għandna mhux ġej minna imma ġej minn Alla. Alla hu missier tagħna. Ejjew nilqgħu id-doni tiegħu u nibqgħu nkunu nies ġenerużi biex dawn id-doni ma noqtluhomx billi nsiru proprjetarji. Kemm tkun isbaħ il-ħajja li kieku ikun hemm ċirkolazzjoni ta' doni bejnietna minn flok kompetizzjoni u biża' li se nitilfu dak li għandna. Induru lejn il-missier tagħna tas-sema u b'fiduċja sħiħa ngħidulu: Missierna li inti fis-smewja, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħa tiegħalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Henalina
tina l-paċi int. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu, moti għalina, Iben Marija, dan hu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf u lej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda, ruħi tkun infejn. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks the new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine. Truly he taught us to love one another. His law is love and his gospel is peace. Chains shall he break, for the slave is a brother, and in his name all oppression shall cease. Sweet hymns of joy in grateful chorus raise we, let all within us praise his holy name. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine,
Fit-tmiem din is-sena bħalissa sejrin nitolbu flimkien innu ta' tifħir, it-Te Laudamus, lilek u Alla nfaħru. Nistgħu nsibuh fuq il-kodba tal-kant, ir-roża li hemm fil-Knisja, numru 34. Aħna nkantaw il-versi skuri. Te Deum laudamus. Te Dominum confitemur. Tibi omnes angeli, tibi celi universe
Nitolbu. Kolna ferħana mulejt qarbinna bis-sagramentijek. Għamel li din it-qarbina tkun tiswilna għal-ħajja ta' dejjem. Lilna li għanna x-xorti nistqarru li l-imqazza Marja dejjem verġni hija Omm ibnek u Omm il-Knisja. Bi Kristus jitna. Alla, għajnu bidu ta' kull barka, jatikom il-grazzja tiegħu, jimlikom u jfawwarkom bil-barka u jħariskom u jżomkom qawwijin u sħaħ matul is-sena kollha. Amen. Iwettaqkom fil-fidi, iqawwikom fit-tama u jatikom imħabba b'sabar qaddis sal-aħħar. Imexxi l-ħajja u l-emil tagħkom fis-sliem, jisma' t-talb tagħkom hawn u kullimkien u jwassalkom fil-għena tal-ħajja ta' dejjem. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.